L-ewwel ħaġa nirringrazzjakom sinjuri li lqajtuna f'din il-belt rebbieħa. Qabel ġejt hawnhekk bdejt indur ftit u għandkom għal xiex tiftaħru l-Birgu. Għandkom għal xiex tiftaħru sabiħa l-Birgu. U dan l-aħħar kelli ċans nara kemm is-sawt in-nofsinhar ta' Malta għandna rikkezzi. Rikkezzi li rridu niżviluppawhom il-qudiem biex minn din in-nofsinhar ta' Malta noħorġu dak is-sabiħ kollu li hemm fiha. Però dal-aħħar dal-aħħar ġranet smajna jekk tisma' r-radio u t-televiżjoni, kulħadd jitkellem dwar dak li seħħ fil-Parlament. Naħseb ma nkun qiegħed ngħid xejn ġdid. Illi nkun qiegħed ngħid illi għandna gvern instabbli. Gvern illi ma jafx fejn qiegħed. Fil-Parlament morna niddiskutu vot ta' sfiduċja fil-gvern u l-gvern hemmhekk għax taħjeb li wieħed jara xi jkun ġara, hemmhekk il-gvern meta suppost fost sħabu kellu jkun mal-gvern meta ġi għall-vot hemmhekk il-gvern sab wieħed minn tiegħu ma jivvotax miegħu. In-nazzjonalisti, il-Prim Ministru Lorenz Gonzi, rrid isolvi din il-problema billi mar fost il-kunsillira tiegħu u fil-ġranet li ġejjin se jmur jieħu vot ta' fiduċja fost il-kunsillira tiegħu. X'ikun solva b'daqshekk? X'ikun solva b'daqshekk? Il-poplu biex ikollok stabilità mhix tmur għal vot ta' fiduċja għalik. Il-poplu irrid vot ta' fiduċja fil-gvern li nħossu li aħna stabbli. U llum qegħdin naraw, nfittxu naraw nitkellmu ma' nies li forsi politikament ma jaqblux magħna dawna. Li forsi fl-imodi u anke llum ma jissimpatizzawx mal-Partit Laburista u qegħdin jgħidulu lil Lorenz Gonzi mur għall-elezzjoni. Aħna ma nixxi kilba l-poter, min joqgħod jajjarna li għandna kilba l-poter, jiena nemmen li aħna ma nix kilba tal-poter. Però aħna nħobbu l-pajjiżna u rridu stabilità. Però aħna qegħdin taħt din it-tinda għaliex bħala daxar irridu immorru biex nivvutaw. Ħamurru nivvutaw f'elezzjoni tal-Kunsilli Lokali, nagħmluha ċara li aħna se mmorru biżvantaġġ min joqgħod jaħseb li se nkaxkru sejri nżball. Ħammorru biżvantaġġ u l-Partit Nazzjonalista ħadimha l-istorja għaliex sejjaħ elezzjoni ġewwa taslima fejn hija fortizza tal-Partit Nazzjonalista biex joll il-moral tan-nies tiegħu. Jekk inħarsu ftit lura din l-istorja irrepetit ruha meta kien hemm l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali, il-Marsa u ż-Żejtun. L-istess, ma ninsewx l-istorja narawha. Għamlu l-istess biex aħna nkunu żvantaġġjati. Għalhekk ħadd ma joqgħod ixejjer il-bnadar minn issa, irridu nkomplu naħdmu u nibqgħu naħdmu għaliex il-ġlieda kif kien jgħid il-Perit Mintoff. X'kien jgħid il-Perit Mintoff, il-ġlieda sal-balkun tittasal. U rridu nkomplu naħdmu. Però jiena anke meta u sħabi hawnhekk kunsillira u kandidati, jiena kont ukoll kont ħriġ tal-Kunsill raħal ġdid u forsi nwassal daqsxi appell. Kemm huwa importanti li l-kunsillira l-kandidati s-sindki jkunu qrib in-nies, li jifhmu lin-nies. Illi għalihom il-bib tal-Kunsill mhux l-għadu tagħhom, imma l-bib tal-Kunsill irid ikun il-ħabib tagħhom. Li wieħed jifhimhom u n-nies mhux aħna dejjem għandna raġun, in-nies għandhom raġun. U aħna importanti illi mhux biss nagħtu s-saħħa tal-vot lin-nies imma jipparteċipaw f'dak kollu li jagħmlu u f'dak kollu li jkun qed jagħmel ħidma tal-Kunsill. Però naħseb illi fil-waqt inawgura l-Kunsillira kollha naħseb tajjeb illi il-koll nibqgħu naħdmu f'dawn il-ġimgħat u x-xhur li ġejjin li dan
huwa il-pajjiż tagħna l-kull. Jiena naħseb spiċċa żmien li noqogħdu ngħidu huma waħna dawk l-oħrajn ejja ħalli flimkien naħdmu, ħalli nagħmlu pajjiż li jixraq lill-uliedna. Jiena hekk issaqsini tgħidli għalxiex qiegħed fil-Partit Laburista. Jiena hekk tmur tgħidli l-ewwel mistoqsija ngħidlek jiena qiegħed fil-Partit Laburista għaliex għandi għall-qalbi il-ħaddiema, in-nies tax-xogħol, dawk in-nies li għaddu minn sfidi kbar fil-ħajja tagħhom. Jiena meta nħares bil-fors tkun ġol kottonera, trid issellem persuna kbira, il-Perit Domenico Minto. Finsellmulek Perit ta' dak kollu. Ta' dak kollu illi għamel għal pajjiżna li kien il-Partit Laburista li naħħal faqar, li għamel l-isptarijiet b'xejn, li għamel l-edukazzjoni b'xejn, li fetaħ l-università b'xejn għal kulħadd mhux għas-senjur biss. U jiena ħanalaq. Jien niftakar meta kont żgħir kont imur ħafna bormla u fi żmien l-elezzjonijiet kont nara lil Perit Mintoff kien jigganvażja xorta. Hemel ta' nies, baħar ta' nies warajh għaliex kellu karizma, kellu karizma. Għax fil-politika irid ikollok karizma. U kontu gburin bih intom il-Perit Domenico Mintoff. Kontu gburin. Però il-Partit Laburista għandu għall-qalbu il-Malta kollha. Aħna mistennu qogħdu ngħidu naħdmu hemm u ma nagħmlux hemm, nagħmlu hemm. Jekk naħseb għallimna xi ħaġa, Dr. Muscat, għallimna li rridu naħdmu l-koll flimkien, kulħadd jaħdem nagħtu l-prijoritajiet. Però jiena rrid ngħid ukoll li bħalma kellkom lil Mintoff, il-kottonera ħajkolkom. Mintoff żgħir. Se jkollkom lill-Dr. Muscat, m'għandix noqgħod nagħmel ħafna eloġju. Però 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 meta Dr. Muscat ħatar id-dikaster il-ġodda li ħatarni bħala kelliema sostenibilità tas-sawt qed nagħmlu l-ħonwer flimkien ma' tim oħrajn, ma' nies oħrajn li huma kapaċi, però inkun jien u ma nkunx jien min jaħdem f'dan id-dikasteru ikun jista' jaħdem mal-leader biex innofsinhar ta' Malta għaliex għandu r-rikkezzi u għandu t-teżor inkunu nistgħu jieħu dak li ħaqqu. Nirringrazzjakom, nirringrazzjakom ħafna. Ħafna hekk id-deputat Laburista Silvio Farnese.